Qara mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, il-mulej ħareġ lil Abraham il-barra u qallu: ħares sewwa lejn is-smewwiet u għatt il-kwiekeb jekk għandek ħila tgħoddhom. U żied jgħidlu: hekk għad ikun nislek. U Abraham emmen fil-mulej u dan għoddulu b'ġustizzja. U qallu: jiena l-mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kaldin biex natik din l-ard bwirt. U qallu Abraham: Sidi mulej, kif inkun naf li se nirita? U wieġbu: ħud li oġla ta' 3 snin, moza ta' 3 snin, muntun ta' 3 snin, gamima u ħamima. U ħadlu dawn kollha u qasamhom minn nofs, u kull nofs qiegħdu bis-swit l-ieħor, imma l-għasafar ma qasamhomx. U niżlu l-għasafar tal-priża għal fuq l-iġsma mejtin, imma Abraham gerrixhom lura. Iju niżla x-xemx waqaf fuq Abraham nas qawwi u waqgħu fuq u biża' u dalma kbira. Meta x-xemx kienet niżlet u kien dalam, kien nur idaħħan u l-sinnar is-siġ qasmu minn bejn il-bċejjeġ tal-laħam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abraham u qallu: lil nislek nagħti din l-ard, mix-xmara tal-Eġittu sa xmara l-kbira, ix-xmara tal-Ewfrat. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi, quddiem min għandi nitwerwer? Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Isma' mulej, leħen lajta tiegħi, ħenna għalija u eġibni. Ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċu, jien wiċċek infittex mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. La taħbix wiċċek minni, la twarrabx blerra l-qaddej tiegħek. Inti l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għat nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Qara mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Uti, aħna pajżani tas-sema. Min hemm bil-ħerqa nistennew jiġi, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Huwa irid ibidlilna il-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu, bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk, intom ħuti li intom l-għoża u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħiħ fil-mulej, maħbubin tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Fis-sħaba kollha dawl leħen il-missier instema', dan u ibn il-Għażiż isimgħu lilu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu ħamjew lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġakbu u tela fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li huwa u jitlob, id-dera ta' wiċċu tbidlet u l-ilbiesi tiegħu saru ta' bjuda li tagħmmex. U kien hemm żewġ tirġiel jitħattu miegħu, Mosè u Elija, li deru fil-glorja jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm. Pietru u sħabu kienu mejtin bin-nas, imma baqgħu mqajmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ tirġiel li kienu miegħu. X'ħin dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu, Pietru qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn? Ħantellgħu 3 tinet. Waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. Waqt li kien qiegħed jgħid dan, ġiet sħaba u għattietom. Huma beżgħu kif daħlu fis-sħaba. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: Dan u ibni l-maħtur, lilu isimgħu. Ma l-instama l-leħen, Ġesu sab ruħu waħdu. Huma żammew iskiet u għal dawk il-jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw. Dan it-tieni ħadd tar-randan.
Fl-ewwel qari, Alla jkellem lil Abram u jagħmel miegħu patt, weda divina, u jwiegħed li se jibni poplu, il-poplu ta' Iżrael, u jagħtihom art tagħhom. Tul it-Testament il-Qadim kollu naraw kif Alla permezz tal-poplu tiegħu irid ireġġa' lura id-dinja kollha għandu, isalvana mid-dnub u l-firda għal dejjem minnu. Il-missjoni ta' salvataġġ twettqet għal kollox b'Ġesu u s-sagrifiċċju tiegħu fuq is-salib. Abram issagrifika l-bejjem u aktar tard kważi issagrifika lill-ibnu. Imma Ġesu issagrifika lilu nnifsu u tana l-fidwa mid-dnub u l-mewt għal dawk kollha li jemmnu fih. Ġesu beda jkellem lid-dixxipli tiegħu dwar kif hu kellu jmut u jqum il-mewt. Imma d-dixxipli ma femuhx. Imbagħad, fil-Vanġelu tal-lum, Ġesu jitla fuq muntanja mad-dixxipli tiegħu u ħabta u sabta ġismu u l-biesu bdew jiddu bid-dawl u l-glorja ta' Alla. Id-dixxipli semgħu leħen Alla jgħid, dan hu Ibni l-Maħtur, lilu isimgħu. Ġesu ġie trasfigurat. Trasfigurazzjoni tfisser bidla sieħa fid-dera għal waħda aktar glorjuża u spiritwali. Ġesu jikxef l-għan tiegħu, l-identità tiegħu. Din il-ġraja turina li Ġesu kemm bniedem u Alla u li ben il-Maħtur. Permezz tas-sagrifiċċju ta' Ġesu, aħna niksbu ċ-ċittadinanza tas-sema. Kif jikteb Pawlu, aħna wkoll induqu xi għamla ta' trasfigurazzjoni, Alla jbidlilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu meta innaqdu miegħu għal dejjem fis-sema. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!